Wara nofsinhar tajjeb u nilqgħu għal diskussjoni kemm xej differenti milli nagħmlu s-soltu hija diskussjoni li qegħdin nagħmluha bħala music biex prattikament niċċelebraw nistgħu ngħidu nfakru niddiskutu ftit dwar żewġ anniversarji importanti li nkunu qed niċċelebraw matul dawn il-jiem. L-ewwel ta' Mejju li ħafna drabi fakkarna fil-16-il sena miżħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Kif ukoll fid-9 ta' Mejju li huwa jum l-Ewropa. U allura għandna diversi kelliema minn ħafna qsma differenti biex niddiskutu ftit temi li kemm qed nisimgħu aħna bħalissa dwarhom anke fid-dawta dak kollu li qed jiġri u anke biex nirriflettu ftit dwar il-passat tal-Unjoni Ewropea x'qed jiġri issa anke il-futur tal-Unjoni Ewropea. U għaw mill-ewwel nilqa' lil kulħadd prattikament għal din id-diskussjoni. Ġifieri għandna lill-Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, Ministru Abela, nilqak u grazzi ħafna talli l-qajt dil-istedina tagħna li tkun magħna. Għandna wkoll il-Jesmond Bonello mill-UHM, Voice of the Workers, Kendrick Bondin mill-General Workers Union, Gertrude Buttigieg mill-Malta Health Network, Faith li hija studenta mill-Università ta' Malta, Anal Daniel mill-Gowdu Business Chamber u Stephanie mill-Kunsill Lokali ta' Żejtun. Ġifieri għandna prattikament firxa wiesa minn backgrounds differenti. Grazzi ħafna u nsellimilkom kollha. Ħanibda ftit bħala introduzzjoni anke biex nagħti kuntest. Din is-sena wkoll ħanfakru anniversarju importanti huwa proprju is-70 sena anniversarju mid-dikjarazzjoni ta' Schumann. U permettu li ftit nikkwota lil Schumann li huwa wieħed mill-fundaturi tal-Unjoni Ewropea u dan qal li l-Ewropa mhux se tinbena f'daqqa jew skont pjan wieħed u se tinbena permezz ta' kisbiet konkreti li l-ewwel ma jibnu hija s-solidarjetà fil-fatt u naħseb ma setax ikun iktar konkret u reali għal dak li vera ġara 70 sena wara. Kien naħseb proġett fejn inbena fuq is-solidarjetà ta' bejn il-pajjiżi li huma membri tal-Unjoni Ewropea u li sar proċess gradwali sakemm għandna l-Unjoni Ewropea li llum li Malta ilha parti minnha għal dawn l-aħħar 16-il sena. Ħanibda minnek, Ministru, żgur li sort of il-Malti jgħid staqsi lill-Niġarraf u inti kont involut fid-diversi rwoli tiegħek fil-kabinet f'ħafna laqgħat fuq livell Ewropew kemm fejn jidħol l-intern, l-affarijiet barranin u anke issa fil-qasam tal-iżvilupp sostenibbli, sostenibbli dialogu soċjali u affarijiet oħra. X'inhi l-esperjenza tiegħek tal-Unjoni Ewropea u kemm ma nafx taħseb irnexxiet fallit l-Unjoni Ewropea? Grazzi Bendi, li wnet insellimlek u nsellem il-parteċipanti kollha u dawk li qed isegwuna. Naħseb jiena sentenza waħda mhux biżejjed biex wieħed jgħid jekk l-Unjoni Ewropea rnexxiet xew le. L-ewwel net, l-iskop li waqfet, naturalment waqfet b'isem differenti, semmejk 70 sena ilu. L-iskop li għalek waqfet primarjament kien li nigarantu l-marċa. Jekk inħarsu lejn dawn is-70 sena minn meta bdiet l-Unjoni Ewropea b'isem differenti naturalment wara t-tieni gwerra dinjija. U il-fatt li sallum grazzi tal-Alla m'għandniex gwerra li ħarajtu hekk jaffettwa bħalma kienet effettwa t-tieni gwerra dinjija, ma allura minn dak l-aspett l-Unjoni Ewropea nistgħu ngħidu li rnexxiet għax l-iskop ewlieni tagħha fil-bidu kien li jkollna l-paċi. U għal dawn is-70 sena nistgħu ngħidu naturalment ma jfissirx li fl-Ewropa li hija ikbar mill-Unjoni Ewropea ma kienx hemm problemi u gwerer u li kellhom impatt anki fuq l-Unjoni Ewropea u fuq il-membri tal-Unjoni Ewropea. Imma l-iskop li waqfet kienet proprju biex taggarantixxi l-paċi u allura minn dak l-aspett nistgħu ngħidu li kien esperiment li forsi għadna nitkellmu fuq esperiment illum ukoll li jnexxa dak l-aspett. Ma' żmien trid tiżviluppa f'affarijiet oħrajn ukoll. U allura bdejna nitkellmu aktar fuq l-ekonomija, bdejna nitkellmu aktar fuq is-suq wieħed, suq miftuħ, li n-nies jimxu minn pajjiż għal ieħor, u allura dejjem konna qed inżidu il-komplikazzjonijiet, mhux neċessarjament
huma komplikati, biss huma komplikati wkoll. Imma bdejna nżidu l-iskop tal-Unjoni Ewropea kif żviluppat fil-listin. Addirittura sanna wkoll il-munita tal-Unjoni Ewropea li jfisser imxejn anke mill-aspett finanzjarju, mill-aspett issa ta' li mhux kull pajjiż qed jagħmel hemm xi eċċezzjonijiet żgħar li għandhom il-munita tagħhom, imissa titkellmu fuq munita waħda wkoll. Jien naħseb waħda mill-lettera fejn huwa importanti li l-Unjoni Ewropea tmarislhom hi li tibqa Unjoni Ewropea tan-nies, li tibqa Unjoni Ewropea man-nies u qrib in-nies. Li jfisser li min imexxi l-Unjoni Ewropea u qed nitkellmu fuq ħafna mexxejn hawnhekk mhux biss dawk li nafu b'mod ċentrali, ma nitkellmu wkoll fuq mexxejja ta' pajjiżi li huma wkoll parti mit-mexxejja tal-Unjoni Ewropea f'livelli differenti. Aħna importanti li nieħdu d-deċiżjonijiet li huma deċiżjonijiet mhux neċessarjament li jridu n-nies għax inkella jieħu deċiżjonijiet biex tkun popolari biss mhux neċessarjament dejjem jieħu l-aħjar deċiżjonijiet. Imma li jridu dejjem nibqgħu nisimgħu lin-nies u li aktar milli forsi xi kultant ikollok l-impressjoni li l-burokratiċi qed imexxu l-istituzzjonijiet Ewropej u jittieħdu bej jittieħdu deċiżjonijiet, huwa importanti li l-politiċi li finalment qed jintgħażlu min-nies f'elezzjonijiet ħielsa ikollhom aktar peace, nistgħu nuża terminoloġija fid-deċiżjonijiet tagħhom. U allura inħoss li hemm bżonn li iva l-Unjoni Ewropea tibqa' qrib in-nies tieħu deċiżjonijiet li effettwaw anke l-ħajja ta' kuljum tan-nies. U dak ukoll l-ewwel skop tagħna, mhux li bil-fors irdu nibbilanċjaw il-kotba, li importanti għax inkella ma nkunux qed nagħmlu l-affarijiet sew anke skont ir-regola tal-Unjoni Ewropea. Però jiena jekk inti semmejt il-parteċipazzjoni tiegħi f'kunsilli differenti, u forsi nagħlaq fuq dal-punt ħalli ma ntawalx ħafna, il-każ li nkunet intawal naturalment iġbid l-attenzjoni. L-esperjenza tiegħi hi li kien hemm ċirkustanzi fejn bħala ministri kux responsabbli mill-internet, kux responsabbli mill-affarijiet barranin, ħadna deċiżjonijiet u deċiżjonijiet li kienu fl-interess komuni, però mbagħad kien hemm deċiżjonijiet oħrajn li jew ġew posposti jew addirittura kulħadd difendi għal rasu. U hemm fejn insemmi eżempju wkoll f'dan l-aspett. U naħseb jiena meta bħala Unjoni Ewropea għamilna tagħna il-problemi komuni, allura ma kellix biss min jgħidlek għandi problema, ma il-problemi ta' wieħed jew ta' uħud saru problemi ta' kulħadd. Meta aċċettajna fl-Unjoni Ewropea li l-problemi mihomx ta' xi numru ta' pajjiżi ma huma problemi komuni, hemmhekk wasalna soluzzjonijiet komuni wkoll. Meta bqajna nirreżistu u ma aċċettajniex li problema jew sfida tista' tkun sfida u problema komuni, hemmhekk għajna ma sibniex is-soluzzjonijiet. Allora naħseb dik hija li niġbor l-esperjenza tiegħi dan il-kuntest, naħseb niġbor bis-sentenza. Meta realizzajna u aċċettajna li problemi huma komuni sibna soluzzjonijiet, meta dawn ma minni għax ma sibniex is-soluzzjonijiet. Naturalment, f'livell mbagħad mhux biss li jorbot l-Unjoni Ewropea, naħseb li l-Unjoni Ewropea mbagħad tkun aktar avventuruża billi tieħu ċertu leadership roles mhux biss fiħdan l-istess Unjoni imma kif per il-bar. Ma li forsi tkun parti mill-konverżazzjoni tagħna aktar bel. Ekku, ħana leftit fuq fejt, inti kważi l-asta f'Malta bin jajru mhix membru fl-Unjoni Ewropea, naħseb nista' ngħid kważi biċċert li żar fostna. X'inhi l-esperjenza tiegħek hekk, xi tfisser għalik l-Unjoni Ewropea? Naħseb għalija l-Unjoni Ewropea dejjem fissret li qatt ma rajt li nnifsi bħala ċittadin Maltija biss imma wkoll bħala ċittadin Ewropew. U naħseb kienu dejjem affarijiet żgħar bħal ma semma l-Ministru bħal affarijiet bħal Juro. Li niftakar ħafna Maltija ma jiena wkoll ċittadin Ewropew. M'għandhomx li qegħdin f'konflitt, imma pjuttost li qegħdin komplimentari ma' xulxin.
ونحسب دكي يا شهاجة اللي تزستهفنا في الزازة تبحالي وانكي زار مني ونحسب لي فرسي بجنرسونيت وهرين تسو تايدو ليه يا رنتكم فرسي ميج داستانت فرونا من اللي بحال الفتور تال أوروبا وكو اللي شهاجة برا طيبة اللي فينا ام دك لديا طيب فيت عندما احنا مستريح ليهو اكثر نيس يحزمو موت فد ستيف دوار لونيون الأوروبية من فورسي Great, but I left it for a kinti and the half an experience of his societa civili u tahdem half na fil rip ma NGOs u attiva half na NGOs u anki fil xogħol professionality jak involut anki wkoll fil qasam tas-saħħa. X'i tfisser għalik l-Unjoni Ewropea? Forsi anki ta' ma nafx tgħidilna mill-aspett anki ta' bħala soċjetà ċivili wkoll. I mean, I'm half an expectative, half an associate, this is for set. I have a drabby in Haristlea in so club. Learn with care to offer it, lay a miss a work to deal with positive, to deal with more negative, and my film can read on see who it written offs. On our septacua aspect, Lena, I'm half an anke for società civili. For fat, what I'm a laffariet positive, lay right in a wara li tħalna fl-Unjoni Ewropea, bdejna nifformaw daw l-umbrella organizations, networks flimkien, għaliex kien impossibbli illi jekk inti hemm direttiva ta' tiddiskuti ma' 50 da' differenti, u daw ħafna drabi ma jkunux imdorrijin jaħdmu flimkien, mentri meta bdejna nifformaw dan il-networks, daw il-platforms, kon qegħdin nibnu relazzjoni diġà nafu. Il-ħsieb ta' xulxin, allura anki meta niġu biex niddiskutu diġà għandna bażi fuq xiex nibnu. U fil-fatt forsi ħafna ma jafux illi aħna anki rappreżentati fuq il-livell Ewropew fl-ESC, flimkien ma' min iħaddem u flimkien ma' trade unions bħala soċjetà ċivili għandna rappreżentanti tagħna hemmhekk illi dawn qegħdin jieħdu sehem diskussjonijiet, jiffurmaw policy papers, opinjoni, illi din mbagħad anki tiġi użata fid-diskussjonijiet fil-Parlament Ewropew u fil-Kommissjoni. Jiġifieri soċjetà ċivili mhix biss dak il-klabb li qiegħed fraħal ma qatuha li ħin nifsu. Is-soċjetà ċivili hija network, hija xi ħaġa ħafna iktar profonda fis-soċjetà. U għedemmek biex twassal il-vuċi tas-soċjetà u mhux biex tingħalaq fija nifissa u jiena dik li ktar nara fl-Unjoni Ewropea, jiena dik li ktar ħaġa li tgħallimt illi inti trid tħares il-barra minnek. Tara x'sed tieħu minn dak li hemm barra u tara kif set ikkontribwixxi. U hemmhekk isib bilanċ biex inti tikber inti u tkabbar il-ħadd ieħor. Aħna kellna ħafna esperjenzi pożittivi, ġifieri mod regolari nħoss li fil-qasam tas-saħħa għalkemm il-qasam tas-saħħa huwa prerogativa tal-gvern. Imma żewġ direttivi li kont involuta direttament fihom, il-Cross Border Healthcare Directive, ftit jafu li dik id-direttiva bidlet il-liġi tas-saħħa Maltija. Għall-ewwel darba daħlet it-terminu drittijiet tal-pazjent. Fil-liġi Maltija. Hemm direttiva oħra tal-professjonisti. Ħafna ma jafux illi il-lobbying u x-xogħol li sar mis-soċjetà ċivili tirrappreżenta l-professjonisti u l-konsumaturi biex il-konsumatur ikun imħares mhux jiġi wieħed jgħid li huwa tabib u jibda joffri s-servizzi u da ma jkun xejn tabib, imma hemm għandek regolatur. Ġifieri s-saħħa b'mod dirett mhix regolata mill-Unjoni Ewropea, imma hemm direttivi, hemm affarijiet oħra li joħorġu mill-Unjoni Ewropea li dawn is-saħħa qiegħda topera fihom. Hemm ħafna affarijiet dwar il-klima, dwar l-arja, dwar l-ambjent, dak kollu għandu impatt fuq is-saħħa tagħna. Hemm ħafna soċjetajiet ċivili li jitkellmu dwar dawn l-affarijiet. Kemm fuq livell lokali, kemm fuq livell Ewropew, fejn aħna nwasslu l-vuċi tagħna, x'ħafna minna aħna għandna skubija f'entitajiet Ewropej u nista' ngħid li kulfejn imorru nkunu ħafna rispettati.
Tajjeb, Gertrude, ħandur ftit fuqek, Stefani, inti konsillira fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun u żgur għandek esperjenza li tiltaqa' ma' kuljum ma' ċittadini li forsi kultant inħoss li qishom mhux dejjem jifhmu, issa forsi jista' jkun kif semma l-Ministru ta' għandha ċertu komplikazzjonijiet, imma forsi mhux dejjem jifhmu eżattament xi tfisser din l-Unjoni Ewropea. Ma nafx, mill-esperjenza tiegħek forsi tista' tgħidilna kif jista' forsi kollha kif għandha impatt l-Unjoni Ewropea fuq il-ħajja tan-nies. U x'inhi l-esperjenza tiegħek? Ta' għandna fil-fatt bħalissa u qegħdin nagħmlu diskussjoni naqra' b'ambjenti differenti. Fil-fatt eħes, sa 16-il sena ilu naħseb di l-Unjoni Ewropea għal kull wieħed u waħda minnha kienet utopja, ġifieri. Ma nafux eżatti kif ħanidħlu fija u kif ħanadattaw. Hemm illum ormai l-ħares ma qidrajniex bl-ambjent tal-Unjoni Ewropea bit-tajjeb forsi u kultant hija bil-ħażin li forsi aħna narawha mill-perspettiva ta' kull wieħed u waħda minna. Mela, ifhimni, jiena nemmen li l-Unjoni Ewropea llum il-ġurnata hija organu importanti għal-Malta u għall-pajjiżi kollha l-oħra tal-Unjoni Ewropea. U anki għall-komplement tad-dinja kollha, ġifieri aħna bħalma qalet fejt aħna m'aħniex ċittadini Maltin biss illum il-ġurnata, imma iktar nistgħu ngħidu li aħna ċittadini Ewropej. Bħala lokal aħna nafu il-Ministru kien bħali fl-istess pożizzjoni bħalma qiegħda jiena Kunsillira fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun. Il-finanzi, il-fondi tal-Gvern Lokali huma ħafna limitati. Ġifieri permezz tal-Unjoni Ewropea aħna tinkunu nistgħu nagħmlu dawk it-tip ta' inizjattivi ta' proġetti li kultant ikun diffiċli biex aħna nkunu nistgħu nwettqu. Jien nista' ngħid bħala Kunsill Lokali taż-Żejtun aħna nimirħu ħafna fuq il-proġetti tal-Unjoni Ewropea, speċjalment fejn jidħlu l-Erasmus Plus, ġemellaġġi, ġifieri aħna nistgħu ngħidu li għandna żewġ ġemellaġġi fejn jibbenefikajna wkoll konna minn fondi tal-Ewropa. Biex aħna nkunu nistgħu niltaqgħu bħala ċittadini attivi mal-lokalitajiet li aħna ġemellati magħhom. Barra minn hekk għandna wkoll il-proġetti kulturali biex nirranġaw, nirrestawraw ċertu postijiet storiċi fil-lokal tagħna. Infrastruttura, fil-fatt qed isiru diversu toroq li imma dik aħna fuq dik l-importanti din li rrid nsemmi l-iktar li n-nies iridu nfhemuhom li dawn il-proġetti qed isiru minħabba li aħna qegħdin fl-Unjoni Ewropea. U hemmhekk in-nies naħseb li mhux forsi qegħdin kultant jirrealizzaw u rridu nagħmlu naqra iktar marketing tal-proġetti dan, aħna ngħidulhom il-visibility. Dak huwa importanti ħafna biex lin-nies nispjegawlhom li aħna talli aħna qegħdin parti mill-Unjoni Ewropea qed inkunu nistgħu nagħmlu dan l-iżvilupp, dan it-titjib u sosten fil-lokalità tagħna. Tajjeb, ħanaqleb ftit fuq suġġetti ieħor li żgur bħalissa jiddomina kull diskussjoni tista' tgħid fuq l-Unjoni Ewropea u naħseb anki fuq livell nazzjonali u li fejn qed nħarsu lej l-ekonomija. Żgur li il-proġett tal-Unjoni Ewropea beda para proġett ekonomiku li kien hemm qbil biex ma ssir il-paċi permezz ta' iktar kooperazzjoni fuq fejn jidħol il-coal and steel. Imma żmien imbagħad żviluppat b'mod li kif semma l-Ministru għandna llum munita unika li pratikament hija tintuża mill-maġġor parti tal-membri tal-Unjoni Ewropea u anki numru ta' pereżempju standards li applikaw għal kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Però qegħdin issa f'realtà differenti, qegħdin f'nofs pandemija u ħafna mill-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea qed jenfasizzaw l-importanza li issa ikun hemm iktar investiment u koordinament fuq livell Ewropew biex noħorġu minnha flimkien iktar milli il-pajjiżi jitilqu għal rashom b'mod individwali. Ministru, ma nafx forsi tista' tgħidilna l-ftit il-ħsibijiet tiegħek jekk din hija reali tista' ssir jew forsi hija l-aħjar soluzzjoni u anki x'tallimna minnha dak li ġara s'issa. U x'inhi t-triq forsi l qudiem ukoll għal dan.
كيف قالت غيرتو الحسن الصحة هو بدين كل بايس ممبرو برأو بدين كل فرن ليهوسي سيكوزيوني فوق بازي ناتشونال però naturalmente non ha il virus ma ha flab da frontiera ha diversi problemi sui giovani quando o allora la settimana opportunità per la stati membri non ha molto per finché non ha molto per finché necessariamente bis per la santa saha al virus ma quando c'è effetto bis la sperta saha primariamente sperta saha o taina hafna attenzione alla santa saha giustamente però va a tenere impatti ora indifferenti per l'aspetto economico per l'aspetto show f'aspetti anche da compagnie oppure non anche del governo e con l'interesse a un shareholding a un colpio per da un giorno da cash injection dire meno a qualche circostanza attuale naturalmente qui anche stai critica o diversi critici che in Genova l'Unione Europea con l'Umbria la terra l'Unione Europea l'Umbria duali e l'Unione Europea reazzjoni tagħha dwar il-pandemija kien hiex biżejjed, kien hiex malajr, kien hiex dak li hemm bżonn bħalissa u d-diskussjoni għadha d-dejn, jiġri qed jista' jaqbel qed jista' ma jaqbilx. Naħseb ħaġa li għandna nitalbu minn din is-sitwazzjoni għandha tkun li forsi għandna nkunu aktar ippreparati għal tip ta' problemi kbar bħal ma hi l-pandemija tal-coronavirus. Issa msa tkun preparat mija. Imma naħseb jien meta ikolna sitwazzjoni ta' diffikultajiet kbar fejn jeffettwaw mhux biss lill-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea ma addirittura d-dinja kollha. U fejn ħafna anke madwar id-dinja jgħidu li d-dinja ma kienx preparata għall-pandemija bħal din. Naħseb jien fis-sfidi bħal dak qed inħabtu ġna magħha naħseb għandu jkun hemm pjan ta' kontinġenza pjan li jiskatta b'mod awtomatiku kważi kważi mingħajr ma jkun hemm ħafna diskussjonijiet ħalli ngħinu mill-aħjar li nistgħu u mill-ewwel għax fil-waqt li l-emerġenza kienet hemm għamilna żmien li qed nitkellmu dwar imma x'jistgħu jkunu dar miżuri. L-istess ħin l-emerġenza qed hemm. U allura da jindika li forsi hemm bżonn ta' aktar preparazzjoni għal dak li ma tafx jista' jinqala, però kien qala wieħed ikun ippreparat. Naġrajt mhux mill-aspett ta' saħħa, għax kif qared għertu l-aspett ta' saħħa, kull pajjiż għandu u qed jieħu ksir il-miżuri neċessarji, però anke fil-qasam tas-saħħa speċjalment fejn ikollok imbagħad il-procurement li hiġi kultant hemm sfidi kbar biex wieħed isib l-apparat li għandu bżonn anke hija mill-aspett mediku u mhux biss. Ċertu għajnuna komuni titkun hemmhekk. U allura hija issa l-Unjoni Ewropea bħala bil-istrutturi tagħha li qed tidħol u tgħin lil kull pajjiż membru biex ħadd ma jkun jista' jispiċċa f'ċirkustanzi jew sitwazzjoni fejn ifittex ċertu apparat mediku jew ċertu affarijiet li huma importanti fil qasam mediku u ma jsibhomx. U allura hemmhekk anke dak li jissejjaħ bħala procurement flimkien, joint procurement, naħseb hija xi ħaġa li tajjeb li wieħed jaħseb aktar fuqha u li nieħdu ħsieb aktar xulxin. Jiġri għandek pajjiżi kbar u pajjiżi medji u mbagħad il-pajjiżi żgħar. Naħseb li wieħed jgħin li ieħor hija xi ħaġa tajba li tmur fl-ispirtu ta' solidarjetà fiħda l-Unjoni Ewropea. Tajjeb, ħan daħħal hawnhekk lil Fabian u anki lil Daniel li intom taħdmu ħafna mill-qrib mas-settur privat. Kif jekk ikolkom forsi tiġbru ftitlu ħsibijiet ġenerali dwar kif is-settur privat jara l-Unjoni Ewropea. Daniel, intom ukoll terġa' ma' kumpanija u ċin li kultant ngħidu jiffaċċjaw diffikultajiet kważi iktar minn dawk Maltin. X'in ir-reazzjoni tagħkom? Ma forsi jibda Daniel u mbagħad wara jkun għal Fabian. Aħna bħala ovvjament intrapriżi għaw ċejn nistgħu ngħidu li matul iż-żminijiet ibbenefikaw mis-sħobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Kienu kapaċi jibbenefikaw minn exposure ikbar u ovvjament l-sfidi kienu ikbar ukoll. U l-koll hawnhekk trid tqis anke l-mentalità ta' gżira. Li dan ifisser li fil-bidu forsi kien hemm ukoll tendenza li aħna bħala gżira jnalaqna.
Imma wkoll bħala kamra forsi hawnhekk imur lura ftit fl-istorja konna anke minn tal-ewwel li għarafna l-vantaġġi ta' skobija. U konna organizzajna konferenza dwar the impact of EU membership on the island region of Gozo. L-impenn tal-kamra fuq livell ta' Unjoni Ewropea forsi huwa mhur mill-fatt li aħna anke membri attivi tal-Insuler, li għall-Insular Chambers of Commerce and Industry of the European Union, li tirrappreżenta l-gżejjer tal-Ewropa li bħalissa għandna l-presidenza tagħha. Ovvjament, ġifieri aħna dejjem rajna l-benefiċċji issa. Bħal kull ħaġa oħra nemmnu li l-Unjoni Ewropea wkoll tista' tagħmel iktar, ovvjament pereżempju fejn jidħlu l-ħtiġijiet ta' gżejjer żgħar bħal Għawdex. Għawdex ibbenefika ħafna wkoll, jiġifieri ta' biżbiss wieħed isemmi l-proġetti infrastrutturali li jgħinu l-Għawdex jimxu l-qudiem, jiġifieri hemmhekk l-impatt jinħass on the ground. Imma hemmhekk forsi rridu naraw l-Unjoni Ewropea wkoll aħna hemmhekk fl-Insuler nitkellmu ħafna fuqha. Ma jkunx hemm one size fits all approach li kultant ma jarax dejjem realtajiet żgħar bħal Għawdex bħal fil-każ pereżempju tal-għanim statali. Imma ovvjament il-benefiċċju kienu kbar, imma dan l-impatt irid jibqa' jinħass matul l-iżminijiet għax ovvjament nies kollhom it-tendenza bħal nies l-oħra kollha li wieħed jinsa. Fabian, Daniel semma l-one size fits all. Intom ukoll taħdmu ħafna fil-qrib entreprizi Maltin, veru jew x'taqbel ma taqblix taħseb. Iva fil-fatt dak li qal Daniel għandu raġun għaliex hija forsi waħda mill-ħafna kritiċi li konna minnaħa tal-kritika li konna minnaħa tal-membri tagħna li huma SMEs u biex nispjega SMEs inti għandek persuna li huwa self-employed li m'għandux impjegati huwa SME u mbagħad għandek SMEs oħra kumpaniji li jħadmu pereżempju aktar minn 150 ruħ. Jiġifieri ara x'qabża għandek. U hemmhekk fejn jiġu mbagħad id-diffikultajiet, jiġifieri inti mod meta għandek kumpanija li timpjega il fuq minn 100 ruħ biex neħdu bħal-eżempju. Mentri persuna li għandek għandu negozju żgħir li jrid forsi jittepja xi tip ta' fondi jew jittepja xi tip ta' għajnuna. Hemmhekk ħafna drabi forsi jsibuha iktar milli ta' għajnuna forsi jarawha aktar bi kbira jew forsi ma jkunx hemm l-għajnuna neċessarja. Imma madana kollu u mbagħad hemm l-aspett pożittiv, ġifieri pereżempju għandna membri magħna li kienu raħħala li grazzi għal proġetti li u fondi li ħamel l-Unjoni Ewropea dan seta ikun kompetittiv u jgħidilna u stess jiena rnexxieli nimmodernizza l-apparat ikun aktar diċenti il-kelma ħafna drabi tintuża u b'hekk jista' jkun aktar kompetittiv. Tgħidli imma allura llum il-ġurnata kollox wartu żgħar xorta waħda għaliex pereżempju forsi anke nidħlu fiha aktar il-qudiem affarijiet li għandu bżonn ikun hemm anke fejn jidħol negozju. Ovvjament meta ngħidu aħna negozju jfisser aktar xogħol, jiġifieri meta inti għandek kumpanija żgħira, pereżempju kumpanija li tħaddem 5 persuni, jekk ħadd irnexxi tfisser li ħadd tejjeb il-pagi tal-ħaddiema u allura tal-ċittadini Maltin, imma wkoll qiegħda tkun qiegħed tista' żżid il-ħaddiema, allura tfisser aktar xogħol u għalhekk aħna ninsistu li ikun hemm aktar għajnuna għall-SMI, apparti li fl-Ewropa, u ovvjament anke f'Malta 95% tal-kumpanija huma SMI, so għalhekk hemm bżonn aktar għajnuna f'dak l-aspett. Imma li kont se nsemmi wkoll pereżempju fejn jidħol e-commerce, jiġifieri vera ikun hemm kumpaniji li rnexxielhom isibu niċċa u jsibu mod kif jistgħu ikun hemm aktar kummerċ issa anke online. U dawn l-aħħar ġimgħat rajna kemm importanti, jiġifieri fost l-għajnuniet li aħna għedilna tu bħalissa kien kif inti tista' malar kemm jista' jkun inti taraqlek il-ħanut, forsi ma tistax tara aktar klijenti, kif nista' minn dil-kamera minn dal laptop ta' qudiemi b'xi mod nagħmel xi tip ta' negozju. U dak li sar, pereżempju, fejn jidħol ħafna drabi negozji li jien naf persu, pereżempju biċċiet tal-arti fl-aħħar snin rajna proġett impressjonanti il-Crafts Village ta' Taqali
kif inbidel. Hemmhekk il-negozji adattaw apparti li s-sandhom minn fejn jaħdmu b'mod aħjar, grazzi wkoll għall-fondi Ewropej. Imma jixtiequ ħaġa oħra pereżempju, li jekk inti għandek pereżempju xi tip ta' skultura li tixtieq tesporta dbiħħa barra, ħafna drabiet isibu diffikultajiet in-negozji ta' prezzijiet għolja għall-posta biex inti tesporta pereżempju. So hemmhekk hemm affarijiet fejn għandna bżonn naħdmu iktar biex inti għaliex hija sabiħa l-Unjoni Ewropea, għaliex inti m'għadniex biss Malta, ma Malta aħna sirna nistgħu nkunu fil-pajjiżi kollha, nistgħu ninnegozjaw b'mod ħieles semmejt anti wkoll fil-bidu mendi. Imma wkoll apparti minn hekk mhux aħna biss, ovvjament rajna wkoll l-influss subgħat ta' ħafna barranin li raw opportunitajiet jiġu jaħdmu hawnhekk. So hemmhekk mill-aspett ta' xogħol ukoll dik anke għall-membri tagħna li huma negozji dik qed pożittiva wkoll li kien hemm anke aktar xogħol. Jiġifieri dawk forsi naħseb punti li stajt insemmi apparti l-innovazzjoni, ġivien naħseb hemmhekk fejn iridu naħdmu iktar. Kien hemm kumpaniji anke membri tagħna stess li fej ir-riċerka u l-innovazzjoni ttepjaw fondi. Imma naħseb li fadal aktar, naħseb li Malta anka l-ammont ta' ħaddiema u persuni anka l-edukazzjoni għandhom il-ħaddiema tagħna, naħseb li hemmhekk hemm mod fejn nistgħu ninkoraġġixxu aħjar l-ittepjar ta' fondi għar-riċerka u l-innovazzjoni għan-negozji Maltin issa din nitkellmu. Ejbien, inti semmejt il-ħaddiema u għandha ftit kemm il-Jazzmont u anke il-Kendrick li jirrappreżentaw il-ħaddiema. Qabel isuma ġara da kollu konna qed nitkellmu forsi l-introduzzjoni ta' paga minima, il-gender pay gap, il-bilanċ bejn il-ħajjan u x-xogħol u l-Unjoni Ewropea kienet qed tmexxi ħafna dawn it-tip ta' politiċi il-quddiem. Issa li ġara dan kollu hija r-realtà jew forsi issa ħaj jitwarbu ftit u hemm bżonn li nifukaw fuq affarijiet iktar importanti u forsi iktar urġenti minn hekk. Ma nafx nibdew Jazzmont u forsi mbagħad jitwa ftit żgħira Kendrick. Tajjeb, mela forsi jiena niftakar li għandna nidħlu fl-Unjoni Ewropea mhux bħal fejt forsi li sabet ruħha f'Malta fl-Unjoni Ewropea. Meta ħana dħalna fl-Unjoni Ewropea kien hemm numru ta' fatturi li bħala ħaddiema x'turna biex immorru lejha. Poslon kien hemm numru ta' direttivi fis-saħħa sigurtà, direttivi tal-parental leave, direttivi oħra li sfortunatament kum ma kienx fl-Unjoni Ewropea ma kienux jiġu infassla fil-liġi Maltija tal-era llum. Infatti aħna l-Unjoni Ewropea aħna nrawha ftit mhux biss fl-element ekonomiku, imma anke f'dak l-aspett soċjali bħala union. Aħna naraw numru ta' aspetti soċjali li fl-aħħar mill-aħħar jgħinuna fil-rwol tagħna ta' ħedma fil-terjonizmu. Rrid ngħid skemm minnhom ħadet xejra ftit ekonomika biss l-Unjoni Ewropea. Fejn meta kellna dik il-kriżi finanzjarja u ekonomika. U hemmhekk forsi rajna dehra tal-Unjoni Ewropea li mhux hija tant mixtieqa minnaħa tagħna. Illum ġejna f'punt anke forsi wara li l-Ingilterra ħarġet mill-Unjoni Ewropea li forsi rad viżjoni li rad ħsieb u viżjoni li toħloq is-social pillar, dak li qed tgħid inti daw diskussjoni li qed isiru. U naħseb jiena huwa l-lok f'dan l-istadju li qegħdin taħt fi żmien ta' COVID, naħseb inkomplu nirriflettu u naħdmu sabiex dawk l-għanijiet li konna li kien hemm ispirazzjoni ta' social pillar għandhom ikomplu, għandhomx fejn jiefu, għax naħseb meta niġu f'punt li din il-COVID tispiċċa jalla l-lum qabelada, nispiċċaw situazzjoni fejn ċertu affarijiet bażiċi ħajjgħinuna f'ċirkostanza li l-pajjiżi jkun ħadu daqqa ekonomika. Immaġina inti, immaġina Malta li l-lum għandna minimum wage, niġu f'ċirkostanza li laqas hemm
għanna krizi finanzjarja maħabba l-Covid u laqqas hemm garanzija tal-minimum wage. Kif ħanaħmu? Jiġifieri immaġina wkoll aħna għandna fil-liġi f'posta xogħol partikolari jkun hemm equal treatment, jkun hemm ma jkunx hemm gap bejn paga oħra minħabba l-ġender. Immaġina f'ċirkostanzi ma jkunx hemm dawn l-affarijiet, jkun hemm min jipprofitta ruħu minħabba l-kriżi ekonomika u sfortunatament min bati l-mara. Jiġifieri jekk għandna naħseb anki aħna bl-intervent kemm tagħna li aħna rappresentati fl-Unjoni Ewropea wkoll, kif ukoll naħseb il-Gvern, aħna nkomplu nixprunaw sakemm dawn l-affarijiet is-social pillars ma jibqgħu xi ħaġa li ngħidu isma' dak għamilna fi 2017-18. Alright, imma ħabba COVID kellna npoġġu fuq x'kaffa le, qiegħdu nkomplu nbuttawha. Sabiex fl-axħar mill-axħar tejna anki fil-periodu li ġej wara COVID. Tajjeb, Kendrick? Għamlek, għamju, parrejt? Mela, jiena naqbel ħafna mal-kollega tiegħi Jasmont, ġifieri nixtieq nibni fuq l-argument tiegħu. Huwa importantissimu li social pillars li konna qegħdin naħdmu fuqhom u għadna għandhom jibqgħu wkoll. Ir-raġuni hija li nafu li għalkemm ħdimna fuqhom bisħiħ bħal Ewropa, xorta waħda dawn ma ġew solvuti. Anzi llum il-ġurnata li għandna l-COVID nista' ngħid li rajt xi każijiet fejn l-inequalities telgħu iktar fuq l-ilma. Ċertu affarijiet ġew iktar ovvji li hemm nies li qed jiġu trattati differenti minn oħrajn. Ġifieri m'hemmx biss il-gender pay gap, hemm other minorities illi iva jsofru minnhom. Għal daqstant irridu nkomplu naħdmu fuqhom dak li kien hemm u nkomplu nsaħħuhom. Il-bilanċ tal-ħajja kienet jiġu wkoll diskuss il-work-life balance u r-right to disconnect ukoll dan l-aħħar. Fil-fatt konna qed naraw li ħafna drabi in-nies qegħdin jgħixu biex jaħdmu xi ħaġa li m'għandix kun. Ix-xogħol għandu jkun mezz biex inti jkollok ħajja aħjar. Fil-fatt kien hemm pajjiżi fl-Ewropa li ħarġu direttivi fejn wara l-ħin tax-xogħol ma tistax tibgħat aktar emails u hekk. Ġieri ġejna f'dik is-sitwazzjoni fejn qabel asħat minnha ma kien jaħsibha di, però llum il-ġurnata għandna internet il-ħin kollu anke permezz tal-mobile u hekk, qegħdin qed ikollu connected, il-ħinijiet tax-xogħol m'għadhomx jiġu distinti. Allura l-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol kien qed jitfarrak. Mela hemmhekk irridu tassew inkomplu naħdmu fuqha. Apparti minn da, ħanaraw sfidi ġodda f'din ħabba il-pandemija, kif semmew ukoll tajjeb oħrajn. Ċertu ħwien qed ma setgħux ikomplu joperaw minħabba s-sitwazzjoni qed ilhom allura jridu jmorru online. L-effett li ħadħalli l-COVID qed ikun hemm miżuri biex wieħed jevolvi anke n-negozju tiegħu. Dan irridu nkunu preparati għalihom għalfejn ma nafux il-COVID u x'ħadkun l-ewwel waħda. U tal-aħħar li ssir, irridu nibqgħu preparati għal pandemija oħra li jista' jkun hemm. U anke jekk il-COVID ħa tibqa' magħna. Jalla noħorġu llum qabel għadha minnha, però s'issa m'għandniex end date għaliha. Mela hemmhekk qed naraw li il-market ix-xogħol ħa jinbidel qed ikun hemm ċertu bidla fid-dinja tax-xogħol li hija pjuttost maġla minħabba il-pandemija, għal daqstant il-ħaddiema rridu jadottaw għalihom wkoll. U rridu noqogħdu attenti, jekk aħna għandniex nies li huma mħarġa biżejjed biex ikunu preparati għalija di, għax ħa nispiċċaw kif konna anke diġà qed naraw f'ċertu setturi fejn ċertu entrapriżi hekk ma jistgħux jikbru minħabba skilled workforce ma setgħux isibu. Illi meta nindunaw li kellna dan nuqqas konna qed immorru għand l-istituzzjonijiet tal-edukazzjoni biex jagħmlu l-courses. Imma sa dan it-tant sakemm inti tħarreġ u wieħed lest il-kors. Ċertu ta' prizi dak ma setgħu xidlu, mela issa għandna momenti oħol fejn qed naraw bidla totali u ħaddiema li jista' jkun li hemm mhumiex preparati għaliha. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet li rridu nieħdu consideration fil-waqt li naraw illi ma jkun hemmx għandna equal treatment bejn ħaddiem u ieħor minħabba il-ġenru, etniċità tiegħu, sesswalità tiegħu, reliġjon. Aħna rridu nkollha residenti ġewwa Malta, għal daqstant kull ħaddiem li għandu jaħdem għandu jkollu l-istess drittijiet
imma li jkunu appari passu madmirijiet tiegħu. Għax aħna ma nistgħux ikollna l-istess pagi għal kulħadd huwa skont tal-pożizzjoni u dmir li wieħed qed jaqdi. Tajjeb, fl-interventi kważi kollha tagħkom ħafna minnkom semmejtu il-fondi Ewropej u anki diversi temi bħal Right to Disconnect, li huma temi kollha li b'xi mod jew ieħor il-mjusak ta' kuljum imiss magħhom permezz ta' servizzi ġifieri kemm tal-konsultazzjoni tal-informazzjoni u tal-assistenza fondi Ewropej. U hawnhekk nixtieq kważi nagħmel riklam ftit żgħir għall-Musek u għax-xogħol jagħmel Musek, ma nixtieq nisma' ftit mingħandkom intom li b'xi mod jew ieħor kollha b'xi mod missejtu mal-Musek matul fid-diversi rwoli tagħkom mal-Musek matul dawn l-aħħar snin. Forsi fil-qosor nibda minn Gertrude, pereżempju, kif tħoss li l-aġenzija li tagħmel pereżempju fuq minn 300 laqgħa fis-sena ma' individwi għandha tkompli tassisti u tagħti support lis-soċjetà ċivili? Jiena nħoss li aħna gwadanejna ħafna minn anki laqgħa ta' formazzjoni capacity building li joffri Musek, ġifieri anki l-mod kif inti tibni proposal pereżempju biex inti tapplika l-fondi. Affarijiet fejn inti għandek tfittex għal-fondi, ġifieri dak għamel lat finanzjarju nħoss il-Musek għena ħafna minn dak il-lat. Imma mbagħad hemm l-aspett ukoll ta' informazzjoni laqgħa ta' konsultazzjoni, dialogu, diskussjoni, illi ħafna drabi kif qatt aħna netwerkit ma' barra minn Malta. Minn barra minn Malta nkunu qegħdin nirċievu ċerta informazzjoni. Meta mbagħad il-Musek jgħaddilna informazzjoni anki forsi kif dik is-sitwazzjoni qed tiġi mħarsa, kif qed inħarsu lejha fuq livell lokali, aħna hemmhekk nistgħu nifurmaw iktar opinjoni informata tagħna dwar is-suġġett partikolari. Ġifieri hemmhekk jiena inħoss li l-Musek huwa ta' għajnuna lina. U nallaċċa forsi xi ħaġa li nixtieq li ssir iżjed. Tkellmet sinjura l-ewwel Stephanie Ederli illi inħoss li għadna għall-Apollja wara 16 sena ma nafux xi tfisser l-Unjoni Ewropea. Kultant għadna nisma' affarijiet għax l-Unjoni Ewropea trid tagħmel hekk isnadna fi żmien il-kolonjaliżmu. U forsi ħanatik iżjed x'tagħmel minn di. Imma nħoss li hemmhekk għadna ħafna x'nitgħallmu. U ma nistgħux niddependu biss fuq is-social media. Illum il-ġurnata f'diskussjonijiet ma' entitajiet Ewropej, waħda mill-aktar affarijiet li qed toħroġ il-COVID huwa d-digital divide. Qatt għandna nies illi ma jafux jaċċessaw l-informazzjoni fuq il-mezzi elettroniċi. Allura rridu nsibu mezzi kif naslu għalihom, forsi aħna bħala soċjetà ċivili nistgħu nagħtu iktar semna, hemm il-kunsilli lokali li forsi nistgħu naraw kif nistgħu naħdmu flimkien magħkom mal-Musek u biex aħna naslu ver għand iċ-ċittadin. Fabio u Daniel, forse għon daħħalkom ftit ukoll. Is-sena l-oħra, per eżempju, Musek għamel fuq minn pratikament 20 laqgħa ta' konsultazzjoni. Intom kemm bħala Gozo Business Chamber u anki bħala Chamber of SMEs kont involuti ħafna f'dawn il-laqgħa ta' konsultazzjoni. Huwa importanti l-konsultazzjoni jew kemm hemm bżonn isir inqas iktar? Daniel, tibda forsi inti mbagħad Fabio? Alright, that's not smart. Alright, this is money. Okay, thank you. Ovvjament kif semmejt int dialogu soċjali huwa importanti ħafna. Bħala għawdex ngħid jiena għalina bħala kamra tan-negozju għal għawdex inħossu importanti ħafna minħabba li meta nipparteċipaw fid-dialogu soċjali anki fuq ġifieri fuq livell nazzjonali inkunu qed nagħtu d-dimensjoni ta' għawdex, inkunu qed nagħtu dik il-perspettiva ta' gżira iżgħar li tiddependi minn gżira oħra ikbar. Għalhekk dejjem rajna li huwa importanti li nipparteċipaw f'dan id-dialogu. U hemmhekk anki naħseb huwa importanti ir-rwol tal-Musek jien nista' ngħid jiġifieri b'mod personali, jiġifieri bħala kamra, attendejna anki għal ċertu training li toffri Musek ta' kif anki wieħed jikteb il-proposta u għalhekk kif semmit tajjeb
ġertru u importanti ħafna. U minn dan l-aspett nista' ngħid li dejjem sibna għajnuna effettiva ħafna min-naħa tal-music għajnuna kbira li għenitna b'mod effettiv biex naqdu dan ir-rwol tagħna. Ġifieri għax aħna bħala kamra tan-negozju ovvjament noperaw anki bħala NGO ġifieri ċertu risorsi limitati u għalhekk f'dak il-każ ir-rwol tal-music qed jgħinna ħafna. U f'dan l-aspett naħseb qed isir ħafna, ġifieri aħna bħala kamra anki nistgħu nattestaw għal dal-fatt fejn tidħol l-informazzjoni minħabba l-fatt li għandna wkoll aħna l-host entity tal-uffiċċju tal-Europe Direct Information Center li ġifieri nista' nara ħjien jagħti informazzjoni kontinwa liċ-ċittadini u jipprova jressaq iktar liċ-ċittadini qrib l-Unjoni Ewropea. Għalhekk nista' ngħid li nara mill-qrib il-ħidma ta' dan l-uffiċċju li tipprova tressaq b'mod effettiv liċ-ċittadini lejn l-Unjoni Ewropea. Ovvjament, issemma punt importanti u nixtieq nallaċċja miegħu din infatti semmit anki il-Digital Divide. Din il-ġimgħa kien hemm sejħa mill-Parlamentari Ewropej biex tingħata iktar informazzjoni fuq ir-rwol importanti tal-Unjoni Ewropea fuq il-pandemija. U kultant wieħed jista' jara li ċertu xettiċiżmu anki li jinbet mis-soċjetà u forsi minn ċertu entitajiet li joħno ir-rwol effettiv li qed taqdi l-Unjoni Ewropea jiġi anke mill-fatt ta' nuqqas ta' informazzjoni. Dak huma l-kummenti tiegħi. Fabian, forsi fil-qosor għax diġà għandna tliet kwarti biex nagħmlu baqgħna f'baqal iktar mistoqsijiet so kemm jista' jkun. Alright. Mela, li bażikament kif semmejt inti matul is-sena konna diversi temi, fil-fatt sa dal-għodu stess kena l-għamal mal-music issa dwar il-gender pay gap, per eżempju, li jgħat jissemma ta' sikwit. Ovvjament anka minħabba dak li għaddejt ċertu issues kellhom sa ċertu punt jieħdu prominenza issues oħrajn, semmejt l-ewwel issues ekonomiċi wkoll, imma il-konsultazzjoni ħafna drabi anke ma' setturi differenti dak li hu d-dialogu kemm jista' jkun ma' firxa wiesa, ġifieri anke bħal din id-diskussjoni hemm il-ħaddiema hemm dawk li jħadmu hemm NGOs differenti. Fil-każ tagħna ħafna drabi jkun hemm bżonn anke l-input tagħna għaliex inti għandek bżonn kien jista' jkun forsi aħna l-vantaġġ tagħna li għandna l-kuntatt dirett ma' dawn l-employers u allura l-issues li aħna waslu fl-aħħar mill-aħħar huma l-issues li jiġu għandna bihom il-membri tagħna, ġifieri dawk li jħadmu. U aħna ħafna drabi li nagħmlu anke meta il-music pereżempju jkollha xi tip ta' diskussjoni għaddejja u anke titlobna dak li naħsbu aħna li nagħmlu mbagħad min-naħa tagħna nitolbu l-dawk li huma interessati, membri interessati u ngħidulhom pereżempju isma' għandna din l-issue. Nistgħu niltaqgħu biex niddiskutuha flimkien u anke forsi mill-COVID il-qudiem, millum il-qudiem. Disa nagħmluha issa rader milli niltaqgħu hawnhekk nibdew nagħmluha anke permezz ta' Zoom ukoll biex tkun aktar faċli għal dak li jkun għax forsi ħafna drabi kienu jisibuha isma' ma noqgħodx ħajjiena jew anke forsi parking, eċetera, traffiku, illum il-ġurnata qiegħda flilhom magħna tamma issa forsi se nużawhom iktar għax bil-fors. Mill-2008 l-ewwel music assista madwar 470 organizzazzjoni biex jibbenefikaw fuq minn 60 miljun fondi Ewropej. Wow, nixtieq nsaqsi ftit Stephanie li esperjenzat b'mod dirett l-għajnuna tal-music fejtlu fondi Ewropej u forsi anki Kendrick jista' jaqsam ftit l-esperjenza tiegħu fil-qosor biex imbagħad inkomplu għall-mistoqsijiet l-oħra. Insemmi Alright. Yes. Fil-faċċ nisemm il-music, jiena dejjem anki meta nitkellem mal-kollegi kunsillira u mas-sindku mal-istaff, ngħidulhom aħna minflok ġrejna warajhom huma ġrew warajna u di vera mirajta fil-impjegati tal-music. Ħafna drabi jien persuna li noħlom ħafna l-idejat jibdew ġejjin u nibda ngħid imma naħseb qed ikunu tu farfex. Meta niġi nitkellem mal-impjegati tal-music,
ma l-ewwel ipoġġuni fl-istampa kif nistgħu nibbenefikaw minn ċertu proġetti li hemm. U aħna fil-fatt applikajna flimkien mal-MUSEC fuq Youth Exchange u anki fuq biex nagħmlu ħitan tas-sejjieħ nirristrutturaw ħitan tas-sejjieħ fiż-żoni rurali. Ġieri żewġ proġetti li bbenefikajna minnhom eventwalment kienu ġew aċċettati. L-iskambju taż-żgħażagħ ħsar u sar b'suċċess u magħluq issa kompletament. U bħalissa ħan nibdew ukoll fil-fatt il-ħalq riġina tenders tal-ħitan tas-sejjieħ li kieku ma kinux għall-MUSEC biex li għenuni biex inkun nista' nagħmlu dal-proġett fi kullum il-ġurnata maħniex pożizzjoni li nkunu nistgħu nagħmluh. Il-proġetti l-applikazzjoni kif taraħħa l-ewwel toħoqata. Li ngħid għalija l-bidu bdejt ngħid ma nafx minn fejn ħanibda, imma ovvjament bl-assistenza wasalna wkoll. Ġifieri importanti li nitolbu l-għajnuna tal-MUSEC. Hendrik, il-qasdi. Jien ngħatej tistgħu nirringrazzjakom dejjem sibt għajnuna verament professjonali, informattiva. Jekk kien hemm bżonn laqgħat, kien hemm laqgħat, jiġifieri l-informazzjoni kollha, assistenza galor fit-termin tal-applikazzjoni, anke jekk ikollok xi idejat jibbidaw x'inhu huwa possibbli u li ma' fondi tista' tittepja fihom. U tantu hekk li kemm darba ninkoraġġixxi ħafna lill-NGOs li jiena involut ħafna ma' NGOs ukoll sabiex jipparteċipaw. Sfortunatament imbagħad huma jibżgħu kif ħa jimplementaw l-affarijiet. Jiġifieri dak iktar biża tagħhom, imma jien li nista' ngħid li tassew il-MUSEC jaħdem tajjeb u dak li għandkom għożuh ukoll plus aħfu. Grazzi. Ministru, meta tisma' daw l-esperjenzi kollha, kif forsi tara l-futur ta' din l-aġenzija u anki kif jistgħu forsi anki bħala istituzzjonijiet differenti, ġifieri kemm il-MUSEC, l-imsejfa soċjali, ikomplu jipparteċipaw b'mod attiv fuq livelli differenti fl-Unjoni Ewropea. L-ewwel lek meta nisma' daw il-persuni jitkellmu hekk, naħseb m'għandix problema minn jagħmel lilna riklam għall-aġenzija tax-xinti mendi, ġifieri sibna persuni diġà. Però parte minn dan, qed infaħħar nirringrazzja t-tim kollu tiegħek u lilek ta' din il-ħidma. Inħoss però li hemm bżonn li nagħmlu aktar. Nagħmlu aktar fis-sens anki kif semmew kellem wara qabli, li 16 sena jistgħu jidhru ħafna, però 16 sena f'ħajja ta' pajjiż huma xejn. 16 sena ta' skobija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea huwa żmien mhux żgħir fil-kuntest ta' meta twieldet l-Unjoni Ewropea, però naħseb li hemm aktar fondi hemm aktar x'nistgħu nieħdu mill-istess Unjoni Ewropea. Jiġifieri qed nieħdu u nibbenefikaw, però meta tfittex issir li hemm aktar fondi li forsi mhux il-fondi l-kbar li jsemmew u waqt nitkellmu fuq qagħdiet mill-governattivi u qagħdiet li jkunu pjuttost żgħar ma jfittxux il-fondi ħafna eluf jew miljuni, jfittxu ftit fondi li jistgħu jgħinu iwettqu proġetti anki żgħar li għalhom ikunu importanti. Jiġifieri naħseb kienu minn dak l-aspett hemm aktar ħidma x'issir biex nittepjaw u ngħinu lilmin jittepjaw għal jibbenefika minn fondi li mhux neċessarjament dejjem nissemmew fil-medja jew kemm nafu bihom. Hemm imbagħad l-informazzjoni, naħseb l-informazzjoni li tibqa' dejjem importanti. Li aħna anki bħala parti mill-miskubija tagħna, ma anki bħala parti mill-edukazzjoni tagħna bħala poplu li nkunu nafu x'inhi l-Unjoni Ewropea, xi tfisser, x'tista' tagħmel l-Unjoni Ewropea u x'tista' nagħmlu aħna. Għax aħna mhux qegħdin hemmhekk biex nieħdu, aħna qegħdin hemmhekk ukoll biex nagħmlu. U pajjiżna għandu ħafna xi kontribwixxi, ikkontribwixxejna fil-passat, qed nikkontribwixxu fil-preżent, u naturalment irid aħna wkoll nikkontribwixxu għal kif l-Unjoni Ewropea tiżviluppa fiż-żmien li ġej. L-aħħar ħaġa se nsemmiha dialogu soċjali, li aħna huwa parti mid-demokrazija li mhux biss ikollna fil-gvern, il-parlament, u m'għandek ukoll is-soċjetà ċivili, għandek ukoll il-medja fl-aħħar mill-aħħar. Għandek il-poplu in ġenerali li huwa importanti ħafna li aħna nsaħħu dan il-pilastru fid-demokrazija tagħna u l-MUSEC tista' dejjem biex tikkontribwixxi wkoll dan fil-konsultazzjoni, dan il-diskussjoni ta' id-dialogu li jkollna u naħseb hemmhekk huwa importanti li nkomplu nsaħħuh u l-MUSEC dan ir-rwol mhux biss jgħad hemmhekk ma jibqa' għax naħseb hemmhekk inkunu nistgħu anki aħna stess nagħtu kontribut aktar tanġibli fit-tfassir ta' direttivi u proposti ta' direttivi
طيب حنصل الله حي دومانداش كفاتلكم الهين تار هو لميتات برون يا شهادة لنسأسي للكل هاتو عوك تكلمنا عفنا شني الاسبرينسا تاكم في الدفرسي اسما اللي تاكمو من نوم وانكي دوار لونيوني اوروبيا موت ان جنرالي وناسب طيب استا نتكلمو فتيت دوار الفوتور كالونيوني اوروبيا جبري حفنا دربي كل تانت dejjem insaqsu u ngħidu x'inhi l-futur tal-Unjoni Ewropea qed jinsali bit-toroq għandha bitgħadaħa tibqa' rilevanti l-Unjoni Ewropea qed imorru minn kriżi għall-oħra mingħajr viżjoni ta' fejn qed imur l-Unjoni Ewropea. Meta tissimgħu dawn il-kunċetti li forsi taqblu ma taqblux magħhom. Fejt, ħanibda minnek, inti kont vera pozittiva fl-introduzzjoni tiegħek. Ħafna jgħidu wkoll iż-żgħażagħ huma l-futur tal-Unjoni Ewropea. Kif tara hekk il-futur tal-Unjoni Ewropea u saraħ b'ottimiżmu forsi? Naħseb li għall-futur tal-Ewropa titkun titħares leh iktar b'mod realistiku. Naqbel ħafna miegħek għall-fatt li iż-żgħażagħ huma l-futur tal-Ewropa. Għax nemmen li l-ġenerazzjoni tiegħi u dik sawarija ħajkunu teknokratiċi kif ukoll il-politikanti tal-futur. U jekk aħna tibda minna ma nemmnux fil-proġett Ewropej, naħseb li speċjalment bl-isfidi li qed tikkonfronta bħalissa u li ħadd tibqa' tikkonfronta l-Unjoni Ewropea, naħseb li m'hemmx tant fejn tmur bil-kliem li ma tantx jgħinexxi. Però jekk aħna żgħażagħ nibqgħu nemmnu f'dal proġett li beda kif qed inti 70 sena ilu, imma kiva nemmen li forsi daw l-isfidi nel-buwom u marru tant l-aħjar. Jina nemmen ħafna fl-opportunità li toffri l-Ewropa bħalma samlu intom bħala music bil-fondi u nemmen li hemm ħafna opportunità u iktar fejn imirħu fl-Ewropa u aħjar fl-Ewropa mill-li barra ma. Naraw. Ġezmont, hemm żgur li dak li qed jiġri bħalissa ħajkollu impatt qawwi fuq miljuni ta' ħaddiema madwar l-Unjoni Ewropea u wieħed mill-benefiċċji tal-Unjoni Ewropea għall-movimenti lest tal-persuni. Taħseb li ħajġi affettwat tajjeb, ħażin? Mela, bħalma kollox qed jiġi affettwat, naħseb ħajġi affettwat xi ftit jew wis. Mhux il-kunċett imma d-diffikultà. Għax naħseb jiena l-bidu fejn inti għandek persuna anki jiena ma jiena xewqa tiegħi huwa bħalissa li mmur insifa x'inkien. Moviment ħieles ukoll dak li jiena mmur x'inkien u ngawdi ftit il-holiday bħalissa jkolli diffikultà. U nemmen anki wara ħajkun hemm. Ħanitalmu daw l-esperjenzi li kien għallum sal-lum, ħanitalmu b'esperjenzi mingħajr konna aktar qudiem u ħanitalmu nipproteġi ruħna u saħħa tagħna. Jina naħseb ħadd iġi effettwata mhux il-kunċett imma forsi d-diffikultà jew forsi l-prekawzjonijiet neċessarji tas-saħħa. Ovvjament, għall-bidu żgur mhux forsi prekawzjonijiet ħajkun hemm u jalla jkun hemm għax jekk jiġi jkollna sitwazzjoni bħal din ħabbatu ħafna ħaddiema oħra kemm Maltin u kemm barranin li qed jaħmulu f'pajjiżna. Irrid ngħid jiena li nixtieq forsi nallaċċaw ukoll, jiena nara li hemm gap bejn l-Unjoni Ewropea u n-nies. U naħseb jekk hemm xi ħaġa li rridu nagħmlu hija li l-Unjoni Ewropea titgħallem iktar tisma' lin-nies u l-Unjoni Ewropea tasal iktar ma' n-nies. Naħseb din iċ-ċirkustanza fejn illum qed nużaw iż-żum. Kemm għalaw Malta, kif ukoll lejn barra minn Malta, naħseb ukoll twassal lill-Unjoni Ewropea, tuża forsi fondi mod għali u minflok forsi jkollna numru ta' konferenzi li qed isiru bil-ħafna vjaġġar li ammulaw. Forsi dawk il-flus li nistgħu nużawhom iktar għaqlin għal ħaddiema familja tagħhom. Grazzi, Desmond. Kendrick, il-movement ħieles tal-persuni. Realtà o sfida ġdida? L-lum il-ġurnata skurija sfida ġdida, kif qed naraw ħafna użaw il-moviment l-lum il-ġurnata biex jitilqu lura lej pajjiżhom minħabba dil-pandemija li kien hemm. Fil-fatt anke kien hemm skemi biex il-gvern jgħinhom imorru lura jerġgħu lej pajjiżhom. Iktar u iktar li bdil-pandemija wieħed li ħajkun aktar beżan li
il-freedom ħad kun hemmhekk, ħajibqa dritt Ewropew hekk nemmen, però kemm ħajibqa jiġi implementat miċ-ċittadin naħseb ħajkun hemm biża' kbira. Ħad tkun aktar diffiċli li dak il-movement jibqa' kif kien qabel. Tajjeb, Stephanie, f'liema aspetti tista' tgħin forsi fil-ħajja ta' kuljum l-Unjoni Ewropea fil-futur, semmejna ħafna forsi tid-diffikultà ta' komunikazzjoni qisha kultant. Kif taraħ? Hemm bżonn li nkomplu nikkomunikaw iktar fil-lokalitajiet tagħna jew forsi iktar b'mod ġenerali? Jekk forsi nista' nafas ukoll għax forsi ma tant speċifikajt, jiena nispeċjalizza l-iktar fiż-żgħażagħ u l-komunità. Jiġifieri jiena l-qofol tiegħi l-iktar huwa l-Erasmus Plus. Fil-fatt bħala lokal bħalissa qegħdin naħdmu fuq diversi proġetti u ġew approvati biex żgħażagħ isifru, imma ovvjament kollox qiegħed on hold minħabba l-pandemija. Bħalissa qegħdin ukoll naħdmu fuq proġetti oħra. Ħankun qegħdin jiġu soqthom qed tiegħdex fil-fatt għadha hija deadline oħra tal-Erasmus Plus. Imma kollox għadu question mark, imma semmejna wkoll anki id-dimensjoni diġitali li bħalissa nista' ngħid fjorixxiet. U qed nieħu pjaċir anke l-iktar li qed nara l-impatt tal-Unjoni Ewropea u l-proġetti bħalissa preżentament qed jinħassu iktar. Żgħażagħ li ġieli marru fuq proġetti skambji, fuq EVS u fuq training courses, qed uħossu li bħalissa huwa iktar il-punt li jiltaqgħu ma' sħabhom u ma' żgħażagħ oħra li jiltaqgħu f'daw il-proġetti. U qegħdin il-ħin kollu jagħmlu video calls jaraw kif ħajħolqu proġetti oħra. Jiġifieri r-ripple effect ta' dawn l-inizjattivi iktar ħajkomplu jinħassu u jalla jiġu approvati iktar il-quddiem biex ikomplu iktar jiffjorixxu. Ovvjament, iż-żgħażagħ huma parti mill-lokal. Intom semmejtu li iż-żgħażagħ huma l-futur tal-Unjoni Ewropea, nemmen li huma il-preżent ukoll. Kieku l-Unjoni Ewropea ma tirrikkonoxxix li iż-żgħażagħ huma anke parti mill-preżent, daw il-proġetti ma daw il-programmi ma kinux ikunu qegħdin jinħolqu biex jingħataw iktar inizjattiva lil daw iż-żgħażagħ. Xi ħaġa tal-aħħar aħna pajjiż insulari, ġifieri aħna qegħdin gżira. Żgħażagħ oħra għandhom il-benefiċċju tista' tgħid apparti lil min hemm gżejjer bħalna li jistgħu jimirħu fl-Unjoni Ewropea kif jixtiequ permezz tal-mobilità tagħhom mingħajr ma jaqbdu ajruplani. Jiġifieri aħna daw l-Erasmus Plus qed ituna daw l-opportunitajiet li tajjeb ngħidu li huma fully funded, laqqas tista' tgħid li huma co-funded, li żgħażagħ li ma jistgħux jimirħu li ma forsi finanzjarjament m'għandhomx l-opportunità biex joħorġu minn barra minn Malta, qegħdin isibu l-opportunità eżatti biex ikunu jistgħu iktar jikbru interkulturalment u personalment u tista' tgħid anke psikoloġikament. Jiġifieri grazzi li tajtuni dell-opportunità ovvjament, imma grazzi li l-Newsec li qegħdin ikomplu iktar ituna ċans biex niskopru iktar proġetti ġodda u iktar għajnuna għall-nies tal-lokalità tagħna fl-istess ħin. Grazzi. Gertrude, għaddew 16 sena, kif tara l-istoċċjetà ċivili ta' Malta fis-16-il sena li ġejjin forsi? Nisperaw iktar. Is-soċjetà ċivili ħafna jgħidulha huwa t-tielet pilastru fil-pajjiż. Kieku konna nikkwantifikaw ix-xogħol li jsir mis-soċjetà ċivili naħseb huwa porzjon kbir mill-ekonomija tal-pajjiż. U għalhekk naħseb jiena anki f'da żmien kemm semmija l-Ministru kemm ukoll anki ġesment l-aspetta s-soċjetà u l-ekonomija li daw mhux qegħdin fit-tarf imma they are a continuum. Ħaġa taqbad mal-oħra. Jiena naħseb li bħala soċjetà ċivili importanti ħafna li nkomplu bid-dialogu, id-dialogu ma' ċittadin u dialogu anki ma' rappreżentanti tagħna fuq livell Ewropew. Aħna għandna dialogu anki mal-MPs li daw jistgħu waslu l-vuċi tagħna fil-Parlament Ewropew u għandna dialogu tagħna ma' entitajiet Ewropej. Jiena ħafna drabi ninkoraġġixxi lill-membri tagħna li jekk ikun hemm surveys, jekk ikun hemm interviews, daw jipparteċipaw ħalli l-vuċi tagħna tinstema. U anki meta jkun hemm proċess ta' diskussjoni dwar direttiva, dwar white paper, nagħtu semna b'mod kostruttiv biex mhux imbagħad naslu fl-aħħar ġurnata li se tiġi parti mill-liġi tagħna u ngħidu ma nafx
Ma nafx hija skuża importanti ħafna illi s-soċjetà ċivili tkun hemmhekk biex taqgħet is-soċjetà kollha flimkien minn fuq l-isfel u b'mod orizzontali. Ejjeb. Fabian, taħseb illi ħajkun hemm iktar konverġenza fis-setturi ekonomiċi u taħseb illi forsi hemm bżonn illi nifqu ftit naraw sar u nkomplu naħdmu fuq dak li sar u mhux inħarsu iktar setturi ġodda. Skużawni għax kien mute. Anzi, bla dubju, xi ħaġa li hemm bżonn li nibqgħu noħolmu, ġifieri, kemm aħna bħala pajjiż u bħala ċittadini ma wkoll u mbagħad bħala Ewropa li fuq minn 500 miljun ċittadini li nibqgħu noħolqu noħolmu. Jien naħseb jekk kulħadd, ġifieri, semmewa ma nafx eżatt naħseb kemm li l-importanti li ikun hemm kemm jista' jkun ħafna drabi l-Unjoni Ewropea forsi tidher li mhix daqshekk viċin tan-nies, forsi jien ngħid li anke forsi il-perception ħafna drabi hija ħafna iktar minn dik li r-realtà jew mill-efforts li jsiru. Imma jekk dik hija il-perception hemm bżonn li jsir xi ħaġa dwarha u naħseb jekk kemm aħna u anke dak anke il-policy makers iżommu f'moħħhom li il-bniedem ikun fiċ-ċentru ta' deċiżjonijiet, ġifieri il-bniedem huwa l-ħaddiem, huwa dak li qed iħaddem, huwa l-NGO, huwa kulħadd, l-istudent, iż-żagħżugħ. Allora jekk titlaq minn hemmhekk naħseb li hemm fejn aktar timxi u għalhekk ubbad fejn għal dak li saqsejtni fejn jidħol l-aspett ekonomiku. Ġifieri rader mill-ekonomija l-importanti li jekk taħseb fil-bniedem mbagħad anke hemmhekk tuqgħod tuħossib l-ekonomija u bid-deċiżjonijiet li tieħu. Imma żgur li fil-futur jiġi bħalma din l-esperjenza tal-COVID għalmitna se jkun hemm żgur challenges oħrajn li jekk ma jkunx hemm l-għaqda u l-ħsieb wieħed fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea f'dawk li jieħdu d-deċiżjonijiet inkella mhux ħa nimxu l-qudiem. U bħalma rajna issa sa tliet xhur ilu ma konniex noħolmuha erba' xhur issa il-challenges ħajbqgħu ġejjin, ħajbqgħu ikunu hemmhekk, kienu hemmhekk qabel ma daħlet Malta fl-Unjoni Ewropea u żgur li mhux se jonu. So it's probably se jiżdiedu. Ġifieri jiena naħseb li dik l-idea li nibqgħu nitilqu mill-bniedem u l-bżonnijiet tal-bniedem, għax il-bżonnijiet tal-bniedem jinbidlu kontinwament. Ġifieri il-bżonnijiet tal-bniedem 16 sena ilu huma ħafna differenti minn dawk li huma llum. Tajjeb, Daniel, l-aħħar kumment tiegħek. Okay, tisman. Yes. Jien naħseb li bħalissa kif din żgur li din il-pandemija li ġiet fuqna u rrid kemm huwa importanti anki r-rwol ta' l-Unjoni Ewropea. Forsi ġie kritikat f'ċertu momenti minħabba li forsi r-respons ma kienx wieħed ta' malajr għax hemmhekk wieħed kien hemm kritika li forsi solidarjetà wieħed irid jurija bil-fatt imma r-respons imbagħad kien hemm. Jien naħseb li overall imma r-realtà tal-Unjoni Ewropea hija waħda sabiħa, hija realtà li laqtet li kulħadd aħna okej mill-qasam tan-negozju imma bħalma ġifieri ħdina hawn issa konna żgħażagħ, ġifieri n-Italja naf qabel l-Unjoni Ewropea u wara l-Unjoni Ewropea l-benefiċċji li din ħalliet. Imma l-rwol tal-Unjoni Ewropea anki kif semma wieħed fejdi wieħed irid jaraħ minn ambitu anki soċjali u ta' solidarjetà. U hawnhekk ma rridux nerġgħu ninsew il-prinċipji fundamentali li fuqhom hija mibnija l-Unjoni Ewropea li ġabet benefiċċji kbar imma huma importanti li ma ninsewhomx. U għalhekk l-Unjoni Ewropea f'dan il-moment fejn il-pajjiżi jridu juru solidarjetà kbira ma' xulxin u importanti ħafna. Grazzi. Ministru, ħana għadli għalik għal-konklużjoni wara dawn il-ħsibijiet kollha li kulħadd u l-opinjonijiet li kulħadd qasam il-lum.
zgur il-pajis nasib bħal bqija tal-Ewropa ħajkunet jesperjenza numru ta' sfidi, ġifieri ma nistgħux nsew l-immigrazzjoni, pereżempju l-ambjent u kif semmejna wkoll l-ekonomija li l-bżonn li terġa' tqum fuq saqajha. Anzaqsi kważi domanda naqra forsi skjetta, taħseb l-Unjoni Ewropea hija soluzzjoni jew inħarsu iktar lejja bħala l-problema? Mela, fil kif inti fil-mistoqsija tiegħek semmejt diversi sfidi li għandna. Però jibqa' kull ċentrali, li l-bniedem dejjem tibqa' fiċ-ċentru ta' kollox. Jiġifieri ma nistgħux aħna nwarbu u kważi aħna naqtu bdejt l-intervent tiegħi. L-intervent tiegħi semmejt li inhu naħsbu fuq l-aspirazzjonijiet tan-nies, fuq il-ħolm tan-nies jekk hemm bżonn. U hemm bżonn li jiena Għazza għajt il-kummenti konklusivi ta' kull wieħed waħda minnkom dak li għattu nista' naqbel ma' ħafna minn dak li semmejtu. Hemm bżonn mbagħad fuq kollox l-input taż-żgħaża, jiġri ż-żgħaża mhux biss jistendew li jkunu l-mexxejja tagħha ma huma wkoll realtà illum u naħseb jien biex ikonna Unjoni Ewropea aħjar milli llum għandna bżonn li ż-żgħaża ikunu parti essenzjali minn din id-diskussjoni li huma jiggwidaw anke lil min jittieħu d-deċiżjonijiet dwar fejn l-Unjoni Ewropea għandha tagħti aktar sen. Bla dubju ta' xejn li semmejt l-ambjent naħseb jiena ż-żgħaża tal-lum fil-maġġoranza kbira tagħhom jagħtu importanza kbira kif għandu jkun fl-aħħar mill-aħħar lill-ambjent. Jiena l-Ministru responsabbli wkoll mill-iżvilupp sostenibbli li jinkludi diskussjoni fuq l-ambjent, però l-iżvilupp sostenibbli ħares lejn mhux biss ir-realtà tal-ambjent imma jħares ukoll lejn l-ekonomija u lejn qasam soċjali. Li flimkien irridu nitkellmu fuq l-iżvilupp sostenibbli b'dan il-mod. U l-Unjoni Ewropea anki tramite il-Kummissjoni attwali jidher li ħadd tagħti aktar importanza lill-iżvilupp sostenibbli li aħna id-deċiżjonijiet li nieħdu irridu jgħaddu t-test tal-iżvilupp sostenibbli. Jiena fil-mod ġenerali jiena ottimist, jiġri nħares lejn ħajja b'mod ottimist, inħares ukoll lejn l-Unjoni Ewropea b'mod ottimist, però dejjem jiddependi minna, minna li għandna xi forma ta' sej, xi forma ta' seta', xi forma ta' parteċipazzjoni fl-Unjoni Ewropea. U għalhekk imbagħad ir-realizmu li semmiet ukoll fejn u xejn li ħares lejn il-futur b'mod realistiku. Ma rridu nkunu ottimisti wkoll, jiġifieri semmew li nużaw il-flus b'aktar aqal pereżempju li hija naħseb sfida minn kbar nett anke għall-istess Unjoni Ewropea li jfisser li ċertu laqgħat li jsiru ta' kull xahar jew kull tant żmien li noqogħdu niċċaqalqu minn Brussell imorru f'pajjiżi oħrajn miljuni ta' flus kulħadd tiġor u jivvjaġġa minn naħa l-waħda. Jagħmel sens illum meta nitkellmu fuq żvilupp sostenibbli li nużaw riżorsi finanzjarji aħjar u li ma ninkwinawx l-ambjent tagħna, jiġifieri dawn huma mistoqsijiet li naħseb jiena huma kbar ħafna għax huma l-frott ta' kompromess li ntlaħaq anke fit-trattat. Jiġifieri nifinalment qed nitkellmu issa fuq il-fundament ta' kif titmexxa l-Unjoni Ewropea. L-importanza li naħdmu aktar flimkien u fl-aħħar mill-aħħar dak li kwotajt inti fil-bidu solidarjetà bil-fatti u kemm aħna nkunu solidarji ma' xulxin jiddependi kif tiżviluppa l-Unjoni Ewropea fil-futur. Hija xi ħaġa importanti, però ma nistgħux ma naħdmux flimkien, għax inkella m'aħniex unjoni jekk ma naħdmux flimkien u ma naqbux fuq x'inhu ma l-isfidi u l-bżonnijiet tagħna illum. L-aħħar ħaġa li nsemmi li nara li l-Unjoni Ewropea m'għandix biss tħares fiha nifisha imma għandha rwol fid-dinja. Żgur għandha rwol fir-reġjun tagħna, fir-reġjuni li jmissu mal-frontieri tal-Unjoni Ewropea. Hemmhekk forsi issa tilkappell ta' eks Ministru tal-Affarijiet Barranin inħoss li hija sfida li għandna titilbod minnha. Jidher li hemm maġġ fid-dinja in ġenerali, speċjalment ċertu kontinenti li anke jmissu mal-Ewropa, li l-Unjoni Ewropea tkun aktar attiva, però jidher li aħna m'aħniex wisq iggerjati. U jinnejt li jekk aħna nħarsu aktar f'dawn ir-reġjuni, f'dawn il-kontinenti l-oħrajn, għandna x'nibqu
fuq diversi livelli, il-livell ta' paċi, il-livell ta' kooperazzjoni, il-livell ta' anki t-tip ekonomiku, il-livell ta' kolħin ta' xogħol, il-livell soċjali wkoll. Jien naħseb jiena dawn huma affarijiet li jekk aħna nimplementawhom żgur li kulħadd għandu x'jirbaħ. Per-rita ħaġa essenzjali hi li aħna reżistu għan-nies qegħdin hemmhekk biex nagħtu servizz lin-nies. U li anki d-deċiżjonijiet tal-istess Unjoni Ewropea anki għall-futur, mhux biss għall-present, għandhom ikunu jiddependu fuq il-bżonnijiet tan-nies l-ewwel qabel kollox. Grazzi Ministru, grazzi l kulħadd tal-interventi tagħkom. Naħseb semmejtu ħafna punti tajbin, aħna jien ankina tal-imftit ukoll il-fatt li forsi jkun aktar opportunitajiet li nagħmlu iktar minn dat tip tal-laqat online issa, però żgur hemm ħafna iktar x'tiddiskuti dwar l-Unjoni Ewropea u anki l-futur tal-Unjoni Ewropea. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna u nistema u nispera li jkollna okkażjonijiet simili biex inkomplu naqsbu l-ħsibijiet tagħna fuq l-Unjoni Ewropea. Grazzi.